Sabiha, yeah? Sabiha Hafna. Oh, interessanti, l-din it-tilanzja. Ma t-lanzja, kolli t-iflan semmija t-lanzja. Daw l-qed taraw għaw, daw kien poġġi jien biss, ġifieri ma jrabbux elwu jew xaħat. Kif, kif? Xejt, qedhom hemm, u ma tgħod tisprejhom għax fin-natura, fil-verità, issibhom jiġbru jikbru bħalma qegħdin hawnhekk. Mas-siġar. Illi tnaddaf fl-ar jadik, eh? Komda, eko, eko żgur. U għaw nek nishtiq nfakkarkom u għalli li jekk għandhom xi mistoqsija, idħlu fuq ecodr.com u mod faċli ħafna biex timlew formula ċkejkna u tistaqsu l-mistoqsija li tixtiequ illi aħna nirrispondu. U lajt nitkellmu fuq il-mistoqsijiet iddaħlet ilna mistoqsija fejn staqsewna dwar il-marble cladding fejn qalulna jita' wiċċ għax jixtiequ jagħmlu feature wall atton. U jekk hux tajjeb għalma l-fireplace. Insoġob dal-materjal. Għadu għonna ħafna mistoqsijiet. Mark, batilna xi ħadd tistaqsina jekk il-marble cladding jistax jużaha għalma l-fireplace u jistax jagħmel feature wall atton bih. Mela, kif spjegajna darba l-oħra fuq dal-marble cladding li hija folja irqiegħa ta' irħam fuq rubber biex nagħmlu hekk għax flessibbli ħafna kif qed naraw qed nipprova nirkom folja di folja sħiħa. U tista' titgħawweġ sa 60 cm ara daqsxejn. Però hija xi ħaġa affaxxinanti li diffiċli biex nifhimha li hija għandek proprjament ġebel. Fuq dat tip ta' materjal li inti tagħti nkollha bih, li huwa tajjeb ukoll resistenti kemm għas-sħana, kemm għall-barra, kemm għall-ġewwa, jiġifieri kwalinkwa tip ta' feature li tixtieq tagħmel kemm barra ġewwa ma' fireplace u affarijiet huwa tajjeb għal kull post jew lokalità li tixtieq tagħmlu fid-dar tiegħek ġewwa u barra. U jiflaħa sħana ġifieri tal-fireplace. Tajjeb għal barra inti mista' titfa' n-nar fuq ħa tagħti l-fireplaces fuq li huwa tajjeb għalhekk iva. U għalhekk jekk kellkom id-dubju jekk tistgħu tużaw il-marble cladding għal fireplace, iva tistgħu.